Imma ma jistax ikun li miet jien? Daha kien se jiżewġ lil Gladys. Ok, jiru għalija! Għalek ta' wieli l-lampar! Viv le fħor! Wara s-suċċess Marzu li għadda. Bupa meġd, Vladi! Nippreżentaw il-premier tal-ewwel żewġ episodji ta' tieni sensiela ta' Deċeduti. Biljetti limitati għal-beħ issa minn www.oi.com.mt jew ċemplu fuq 8007-4117 u waslulkom il-biljetti sal-bib ta' d-dar. Abja moċi ta' għadmu! Imbitu, ta' fux qed jiġri? Id-destin ta' komitlieta ħajaqa f'idejn.